manifestazzjoni biex ikunu rikonoxxuti legalment id-drittijiet tagħhom. Sa issa f'pajjiżna tagħna sitwazzjoni fejn l-unika dritt li jgawdu minnu persuni b'orjentazzjoni sesswali differenti huwa li ma jiġux diskriminati fuq il-post tax-xogħol. Fl-Ewropa 7 pajjiżi diġà introduċew l-ugwaljanza fiż-żwieġ, filwaqt li 13 il-pajjiż ieħor introduċew xi forma ta' rikonoxximent għal koppji tal-istess sess. 29 minn 47 pajjiż fil-Kunsill tal-Ewropa għandhom liġi li tipproteġi lil persuni gay u trans mid-diskriminazzjoni. F'pajjiżna id-dritt li persuni trans li jbidlu s-sess tagħhom ikunu jistgħu jiżżewġu għadu mhux rikonoxxut. Fil-qasam leġislattiv naħseb għadna ħafna lura, jiġifieri naħseb l-unika pajjiżi li huma għar minna huma l-pajjiżi tal-Eastern Europe fejn lanqas Pride March ma jistgħu jagħmlu bil-kwiet, pereżempju, aħna l-inqas m'għandniex din id-diffikultà, però dak li għandu x'jaqsam leġislazzjoni m'għandna xejn ħlief il-liġi li tipproteġi mid-diskriminazzjoni fil-post tax-xogħol li ovvjament hija liġi importanti ma mhix biżżejjed. L-iskop tal-Pride March kien li legalment jingħataw dak li huwa tagħhom. Mill-aħħar gay rights huma human rights u naħseb dik hija l-ħaġa li meta tgħid gay rights int stess ħafna jaħsbu li xi differenti, aħna mhux qed nitolbu li nkunu vantaġġjati bħala positive discrimination, etc. Nitolbu huwa li drittijiet li gawdu counterparts tagħna huma straight, ngawdu aħna wkoll. Għadna lura ħafna wkoll foqsma bħal edukazzjoni, bullying, għadna pajjiż aħna wieħed mill-ftit pajjiżi li qatt omofobiku għadu mhux qatt kriminali, dan huma kollha affarijiet li kulħadd jaqbel magħhom, però l-ħadd qisu għall-inqas fl-awtoritajiet illum ħadd ma jrid jagħmilhom. Mostly LGBT students, but also youth face when they go to school, so in academic institutions. So this problem can come about through discrimination, through assumptions, through bullying. Fost dawk li indirizzaw il-folla kien hemm id-deputat laburista Evarist Bartolo li xurilu ressaq proposta fil-Parlament għal liġi dwar persuni transgender u li sa issa għadha ma ġietx diskussa. Qal li soċjetà li ma tagħtix drittijiet lil persuni b'orjentazzjoni sesswali differenti mhijiex soċjetà ġusta u demokratika. Jagħtu l-appoġġ tagħhom kien hemm bosta entitajiet waqdiet, fosthom Moviment Graffiti, Żminijietna, LGBT Labour, il-Forum Żgħażagħ Laburisti u Alternattiva Demokratika. Attenda għal Pride March il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fejn iltaqgħu tkellem ma' wħud minn dawk preżenti f'din il-manifestazzjoni. Il-Pride March għamlet parti mill-Pride Week li għal din is-sena it-tema magħżula kienet I Am Pride.